Il-ħadd filgħodu l-qorti fetħet b'urġenza biex il-pulizija resqet żewġ soldati li ffaċċjaw akkużi dwar il-qtil tal-Asienet Ċise Solejman ta' 42 sena mill-Kosta tal-Lavorju. Lorin Xikluna ta' 22 sena minn Raħal Ġdid u Francesco Fenek ta' 21 sena minn Witilajn, it-tnejn soldati fil-Forzi Armati Maltin ġew mixlija bil-qtil ta' Solejman u bl-attentat ta' qtil ta' Ibrahim Bah mill-Ginea u Mohammed Jalaw mill-Gambja. Quddiem il-Maġistrat José De Micoli, iż-żewġ soldati wieġbu li mhumiex ħatja tal-akkużi fosthom taqtil b'motivazzjoni razzjali. Huma se jinżammu arrestati fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Xikluna u Fenek ġew mixlija b'14 l-akkuża fosthom li sparaw minn karozza tal-għamla Toyota Starlet li kienet qed tinstaq bla pjanċi ta' reġistrazzjoni. L-ispetturi Keith Arno mill-iskwadra tal-omiċidi u Trevor Fenek mid-distrett taż-Żejtun xlewhom ukoll li sparaw f'post pubbliku u li ma kellhomx il-liċenzja tal-pulizija. Huma ġew mixlija wkoll li fl-ewwel ta' frar li għadda ipperikolaw il-ħajja ta' immigranti ieħor miċ-Ċad wara li allegatament tajruh bil-karozza fl-istess triq li qatlu lil Solejman. Iż-żewġ akkużati ġew mixlija wkoll li qatlu xi annimali u li f'okkażjoni oħra sparaw f'post fejn jgħixu n-nies. Fost akkużi oħra ġew mixlija li bħala uffiċjali pubbliċi kellhom l-obbligu li jipprevjenu milli jsir dan id-delitt. Tul is-seduta żewġ akkużati dehru kalmi, madankollu Xikluna nfaqa' jibki xi wieġeb mhux ħati tal-akkużi kontrih fosthom dik li kiser il-kundizzjonijiet tal-libertà proviżorja li kellu fuq rasu dwar każ separat. L-ispettur Keith Arno spjega li ż-żewġ żgħażagħ ġew arrestati wara żvolta kruċjali fl-investigazzjoni. Fil-fatt, il-pulizija solvit dal-omiċidju f'41 jum. Spjega li ż-żewġ persuni ir-riżulta li kienu fuq ix-xena tar-reat fil-lejl tas-6 ta' April li għadda u li allegatament sparaw it-tiri minn karozza li ġiet innotata fuq il-post. Mill-istħarriġ ir-riżulta wkoll li kienu huma li tajru l-immigrant miċ-Ċad u ħarbu minn fuq il-post. L-ispettur Arno qal li wieħed minnhom ġie arrestat il-ġimgħa u l-ieħor l-għada s-Sibt filgħodu. Għaż-żewġ akkużati li jistgħu jiġu kundannati sa' omorhom il-ħabs qed jidhru l-avukati Chris Buzietta, Julian Farrugia u Gianella De Marco. Intant l-awla tal-Maġistrat José De Micoli kienet ikkaratterizzata mill-qraba taż-żewġ akkużati li wħud minnhom dehru jibku l-ħin kollu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.